Bikirkara komplew bil-mixja tagħhom fil-quċċata tal-Kampjonat Premier meta mingħajr wis tbatija irnexxielhom jerbu lill-imsida bl-iskor ta' 4-1. Kienet partita li l-Karkariżi kienu maħsuda minn gowl kmieni fil-partita li però damu biss minn taħt 2 minuti biex irnexxielhom iġibu il-gowl ta' dro u minn hemm il-qudiem ma ħarsux lura minkejja li aċċertaw mir-rebħa propju b'żewġ gowls fl-aħħar 10 minuti. Għat-tim ta' msida minkejja illi pruvaw iwaqfu l-furja Karkariża huma ftit setgħu jagħmlu kontra supremazija għat-tim ta' Stephen Azzopardi u wieħed jinnota wkoll propju illi tliet players regolari dejjem għat-tim ta' msida qed nirreferi għal Omar Borċ, il-Captain Charles Xiberas u Daniel Teuma it-tlieta bdew fuq il-bank ta' sostituti. Kronika tal-partita mifsud triganza għal ftit wara 12 minuta ma jitfax li Karkariżi fil-vantaġġ biex fil-19 il-minuta ikun cross ta' Zongo li jidħol iż-żagħżugħ Tajrin Farrugia illi jitfa' l-Messidjani fil-vantaġġ li però damu biss igawduh 2 minuti dan għaliex suġġeriment ta' mifsud triganza Barbara fil-baxx jagħmel l-iskor wieħed wieħed. Fil-minuta 30 minuta Bikirkara għal ftit ma jerġgħux imorru fil-vantaġġ illi minnaħa tagħhom l-azzjoni suċċessiva ikunu msida Ben Walker ifalli għal ftit. Mal-ftuħ tat-tieni taqsima, 9 minuta free kick ta' Michael Gallia jolqot mal-lasta wara il-tentattiv tal-goalkeeper Bartolo illi iżhom kien mejjun mill-istess wieqfa biex fl-20 minuta ikunu id-difensuri Messidjani mejjuna mill-goalkeeper Bartolo illi isalvaw in extremis ċans ieħor tad-deb għal Bikirkara. Li però imbagħad bejn id-79 u l-81 minuta Bikirkara jissiġillaw ir-rebħa b'żewġ gowls. Gowls illi waslu biċmil ta' gowl mill-plejer tal-logħba Rodrik Briffa b'raba gowl lob ta' mifsud triganza jalqu l-partita Bikirkara 4 imsida wieħed BOV plejer tal-logħba il-plejer ta' Bikirkara l-awtur ta' tielet gowl Rodrik Briffa.